L-isfijiet ta' Malta Għawdex fl-imkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internationalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Il-Vanġelu Ġesu jitkellem fuq 4 barkiet, jisemmi wkoll 4 saħtiet, u aħna wkoll li fil-ħajja tagħna meta nagħmlu s-sew, meta nagħmlu dak li huwa tajjeb, mhux biss quddiem Alla imma wkoll fil-komunità tagħna, aħna wkoll nkunu qegħdin niġbdu fuqna din il-barka ta' Alla. Imma aħna wkoll xi drabi wkoll noqsu mill-imħabba lejn Alla u lejn xulxin, għalhekk indru lejn Alla u ntolbuh ukoll maħfra min-nuqqasijiet tagħna. Nistqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħaddib ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. U jħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-dubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla, inti tajtna l-fidwa u għamiltna wliet adottivi tiegħek, ħares bit-tieba lejn uliet eżistijek biex daw kollha li jemmnu fi Kristu ikunu ħielsa tas-sew u jiksbu l-wir ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lil Kolossin. Ħuti, jekk intom irxu xtajtu ma' Kristu, fitxu l-ħwejjeġ tas-sema, fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema, mhux f'dawk tal-art. Għax intom mittu, imma ħajjitkom imħobbija fl-imkien ma' Kristu f'Alla. Meta jidher Kristu li hu l-ħajja tagħkom, imbagħad intom ukoll tidhru fl-imkien miegħu fil-glorja. Mewtu ġo fikom dak kollu li hu tal-art, żina, faħx, ġibdiet, xewqat ħżiena u r-reba li idolatrija. Minħabba dan tilħaq il-korla ta' Alla lil dawk li ma jobdux. Hekk intom kontu timxu wkoll meta kontu tgħixu fihom. Iżda issa intom ukoll ħallu kollox. Korla, passjoni, ħażen, da u l-kliem mhux xieraq warbuh minn fomkom. Tikdbux lil xulxin intom li nżajtu l-bniedem il-qadim bl-emil kollu tiegħu u lbistu l-bniedem il-ġdid li jġedded dejjem skont ix-xbija ta' minħalqu u jikber fl-erf. Fih ma hemmx Griek jew Ludi, ċirkonċis jew mhux, barbaru jew skita, il-sir jew ħieles, iżda Kristu f'kollox u f'kulħadd. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, flimkien twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Kull jum irid imbierkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Kbir il-mulej ta' min ifaħħru bil-bosta bla tarf il-kobor tiegħu, flimkien twajjeb ma' kulħadd il-mulej.
Kull ma għamilt inrodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbib tiegħek kollha. Is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu, flimkien twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Biex jarfu lil bniedem il-qawwa tiegħek u s-sebħu l-ġmiel tas-saltna tiegħek. Saltnatek isaltna għaż-żminijiet kollha, minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Flimkien twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Ifirħu waqbżu bil-ferħ, jgħid il-mulej, għax araw ħlaskom kbir ikun fis-sema. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu refa' għajnejh lejn id-dixxipli tiegħu u qal: Ħenjin il-foqra għax tagħkom hija s-saltna ta' Alla. Ħenjin intom li issa bil-ġuħ għax għad tkunu mxebbejn. Ħenjin intom li għalissa tibku għax għad titennew. Ħenjin intom meta minħabba bin il-bniedem in-nies jobodukom, jaqtawkom minn magħhom, jajrukom u jwarbu isimkom bħalli kieku kien xi ħaġa ħażina. Dakinhar li jiġrilkom hekk, ifirħu u waqbżu bil-ferħ għax araw ħlaskom kbir ikun fis-sema. L-istess samlu mis-sirrijietom lill-profeti. Imma ħażna likom intom il-onja għax il-faraġġ tagħkom ħadtuh. Ħażna likom intom li għalissa timxebbejn għax ħad tkunu bil-ġuħ. Ħażna likom intom li għalissa titku għax ħad tnewħu u tibku. Ħażna likom meta kulħadd isemmikom fil-ġid għax tistess samlu mis-sirrijietom lill-profeti foloz. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. San Pawl kif smajna hekk fl-ewwel qari jidilna fitxu l-ħwejjeġ tas-sema, aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema mhux f'dawk tal-art. Ilbsu il-bniedem il-ġdid. U l-bniedem il-ġdid huwa dak li għadna kemm smajna fil-Vanġelu dawn l-erba' barkiet meta jiena u int aħna wkoll nfittxu li nkunu foqra, nkunu bil-ġuħ, nkunu bikkejja, nkunu wkoll ippersegwitati. Għalfejn da kollu, mhux biex nkunu msieken, imma il-faqar huwa li ma nkunux marbutin ma' affarijiet materjali, ma' ġid li ma jżomminniex ħarsitna fuq Kristu, li nkunu bil-ġuħ u l-għaġġ għal veru mħabba tant is-sensittività li għandna bżonn ukoll fis-soċjetà tagħna. Li aħna wkoll nerfgħu is-salib ma' ħadd ieħor, li nibku fis-sens tajjeb, ġieli nermxu l-mixja wkoll mal-proxmu tagħna. Ikollna wkoll sfidi fejn forsi ħadd ieħor ukoll ma jaqbilx magħna. Bil-Malti ngħidu nprovu nżommu subajna dritt, allura il-prinċipju u l-valur insara wkoll fil-postijiet tax-xogħol tagħna. Ninża lura mbagħad il-bdiedem il-qadim. San Pawl jitkellem tant ċaru jsemmi ħafna affarijiet iż-żina, l-faħx, il-ġibdiet, ix-xewqat ħżiena, ir-reba li hija l-idolatrija, il-kolla, il-passjoni, il-ħażen, id-da, il-kliem li mhux xieraq, il-gideb, dan kollu huwa il-bniedem il-qadim li jħassal li jċajpar. Kif ħanħossu lura li aħna wkoll xi drabi ninġibdu lejn il-bniedem il-qadim meta aħna fina nkollu nħossu n-nuqqas tal-paċi. San Pawl allura jħeġġitha biex immewtu dak kollu li fina huwa tal-art, ġieli ninżaw dan il-bniedem il-qadim. Fl-aħħar nett hemm din l-istedina ta' San Pawl li jitkellem li m'hemmx barbaru, li m'hemmx skita, m'hemmx ludi, m'hemmx ċirkonċis, m'hemmx irsien, m'hemmx ħieles, ma kulħadd huwa kollox fi Kristu. Allura hija s-sejħa tagħna, hija l-istedina tagħna lkoll biex aħna wkoll nagħmlu din l-għażla ta' Kristu. San Pawl jgħidilna li Kristu jkun il-ħajja tagħna. Għalhekk ejjew verament aħna wkoll nażlu dawn il-barkiet biex Kristu jkun ikompli ċentru tal-ħajja tagħna kif ukoll tal-proxmu u tal-ħbieb tagħna. Dan itolbu hulek bi Kristu Sidna. Amen. Alla l-missier tagħna li jaf x'inhuma l-bżonnijiet ta' din il-komunità miġbura f'ismu li tolbuh bil-fiduċja fil-waqt li ngħidulu birek lill-poplu tiegħek mulej. Birek lill-poplu tiegħek mulej. U Alla li tbirek lil dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa għati qawwa u tagħmel il-knejjes imġarbin nitolbu. Birek lill-poplu tiegħek mulej. U Alla li tbirek lil min qed jaħdem biex itaffi l-ġuħ u l-faqar mid-dinja għamel li d-dawl tal-Evanġelju
jiddi ma' kull imkien, nitolbu. Birek lill-poplu tiegħek mulej. U Alla li tbirek lil dawk li qed jixxuttaw id-dmuħ ta' minnhom nikket, għallimna nġorru id-tabaqija ta' xulxin, nitolbu. Birek lill-poplu tiegħek mulej. U Alla li tbirek lil min jilqa' l-kelma tiegħek u jagħmilha, għin il-kull wieħed u waħda minna sabiex narfu l-vokazzjoni tagħna u triq twassal għal għandek, nitolbu. Birek lill-poplu tiegħek mulej. Fiski tresqu wkoll it-talbit tagħna. U Alla, nresqu quddiemek dawn it-talbit tagħna imqanqlin mill-Ispirtu li jgħajjed f'qalbna missier u nitolbuk tismana b'ibnek Ġesu Kristu Sidna. Amen. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej nidejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla minnek ġej islim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li bdil l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lil kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dal misteru qaddis bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nirringrazzjaw lil mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa xraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien nirringrazzjawk. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna rroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma li jenna jiswienna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħu maqtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjinata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċ reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni. U nirringrazzjawk għax għoxbok tilqana u quddiemek biex naqduk
U mitċakon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisew wieħed li li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Ġew li qed jgħinu, mas-saċerdoti u mal-poplu kollu li inti ksibta lik. Ftakar ukoll f'ħutna raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Daħħalhom quddiemek fid-daw tas-sebb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajta dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostlu u mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Aħna wkoll inħarsu lejn mis-sena fis-sema, ntolbu din il-barka tiegħu wkoll tinżel fuqna bħal l-aħwa. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlista nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u fil-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apposti tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fija. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa l-ħaruf ta' Alla. Dan huwa dak li jneħħid nubit tad-dinja. Dan huwa dak li lbisna mill-ġdid li jenna dan il-ġisem ġdid x'aħna wkoll ikonna l-ħajja. Ikonna wkoll il-barka tiegħu fina. Għalhekk imberkin aħna wkoll mistednin għandi l-istess sikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Kristu jħarsni għal-ħajta dejjem. Amen. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Mulej inti titma' l-fidili tiegħek u tajjixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sagramenti tas-sema. Għamel li bis-saħħa ta' doni kbar mogħtija lilna minn ibnek il-Għażiż, aħna nimxu l-qudiem, sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. u jbarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw blima għoża ħabna il-Missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena.
Bisem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma talb tagħna ħlesejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma talb tagħna. Ġesu twiet għalina biex kull iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern. Ħurġana l-erbeħ koll aktar dawk li għandhom bżonn taħnina tiegħek. Naħsbu fl-ewwel misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-iwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Isliem għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbekk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Isliem għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbekk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Isliem għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbekk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Isliem għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbekk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Isliem għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbekk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Isliem għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbekk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Isliem għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbekk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Isliem għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbekk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Isliem għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbekk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Isliem għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbekk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna għalik isma talb tagħna. Ġesu twiet għalin biex kull iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħurġana l-erbeħ koll aktar dawk li għandhom bżonn taħnina tiegħek. Naħsbu fit-tieni misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Isliem għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirek int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Isliem għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirek int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Isliem għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirek int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Isliem għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirek int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Isliem għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirek int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Isliem għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirek int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Isliem għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirek int fost in-nisa,
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mnija l-mulej miegħek imberkin fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mnija l-mulej miegħek imberkin fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mnija l-mulej miegħek imberkin fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missieri benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma talbtana, Ġesu twitalina biex kull ben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġana l-erwieħ koll aktar dawk li għandhom bżonn taħnina tiegħek. Naħsbu fit-tret misteru minn tal-glorja, meta Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li jinti fis-smewit tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkin fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkin fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkin fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkin fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkin fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkin fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkin fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkin fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkin fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkin fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missieri benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma talbtana, Ġesu twitalina biex kull ben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġana l-erwieħ koll aktar dawk li għandhom bżonn taħnina tiegħek. Naħsbu fir-raba misteru minn tal-glorja, meta sitna Marija ġiet imtela s-sema bir-ruħu bil-ġisem. Missierna li jinti fis-smewit tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkin fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkin fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkin fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkin fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missieri benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kismat tal-tana, Ġesu twet għalin biex kulli ben tijak bħanna. O Ġesu tijaj jaffrinna d-nubietna, ħrisna minn nar tal-infern, ħulġena l-rwiħ kolla l-aktar dawk li għandhom bżon taħnina tijak. Nasbu fil-ħammes u l-axħar misteru minn tal-glorja, meta sitna Marija ġiet inkronata mis-Santissima Trinità. Missierna li jinti fis-smewiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi-grazza mimlija l-mulejmija kien berkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi-grazza mimlija l-mulejmija kien berkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi-grazza mimlija l-mulejmija kien berkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi-grazza mimlija l-mulejmija kien berkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi-grazza mimlija l-mulejmija kien berkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmija kien berkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmija kien berkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmija kien berkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmija kien berkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmija kien berkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missieri benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kismat tal-tana, Ġesu twet għalin biex kulli ben tijak bħanna. O Ġesu tijaj jaffrinna d-nubietna, ħlisna minn nar tal-infern, ħulġena l-rwiħ kol aktar dawk li għandhom bżon taħnina tijak. Salve Reġina, slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u ta' matana, slima lik li l-ek li najtu għax aħna nturu f'nati u li teva, li l-ek nitnedu, aħna li nibku nolf u f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwallina dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o Pija, o ħelwa Verġni Marija. Amen. Tolbu l-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smewiet tqaddes ismek tiġi saltnatek,
Ikulli titint kif issemmek da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien berkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja l-Missi li benu l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Torbu għal-ruħ tal-purgatorju niftakru wkoll fil-familjari tagħna mejtin. Għatijom mulej il-mistirħa dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistirħa dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistirħa dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina, Kristu ħnina. Kristu ħnina, Mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu ismana. Kristu ismana, Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana, Missier eternalla. ħenna lina, Ibedalla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis Alla. ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Om Alla. itlob għalina, Imqazza xeba ta' xbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina, Om tal-ħnina. itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla. itlob għalina, Om muxebba. itlob għalina, Om it-tama. itlob għalina, Om li żjed safja. itlob għalina, Om li żjed nadifa. itlob għalina, Om bla teba. itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba. itlob għalina, Om tal-aġeb. itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollu kaqal. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull seta. itlob għalina, Xebba kollok qima. itlob għalina, Xebba kollok ħnina. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta ma' Alla. itlob għalina, Mera tal-qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispirtu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tieba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri ta' Lavorju. itlob għalina, Dar ta' Deb. itlob għalina, Arka tar-rab tal-ġdida. itlob għalina, Bib tas-sema. itlob għalina, Kewba ta' filgħodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Ken tal-mitimbin. itlob għalina, Farax tal-immigranti. itlob għalina, Farax tal-imniktin. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostli. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfersuri. itlob għalina, Sultana tal-verġni. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana mnisla minn l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rużarju mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf tal li tneħħid nubit tad-dinja. aħfrilna nitolbuk mulej, Ħaruf tal li tneħħid nubit tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf tal li tneħħid nubit tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati li għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu l-elna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Idfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba San Giuseppe. Slim għalik ħaris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li l Alla f'dalek lill-libnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddis Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denin. Amen. San Giuseppe, itlob Itlob għalina. għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeoda ta' Pizzani, itlob għalina, intom għaddissin protetturi tagħna. itolbu l-Alla lina.
Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għedha li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġu l-qaddisin kollha tiegħu.